Iċ-ċifra finali ta' din il-maratona bis-saħħa tiegħek hija ta' 303,670 euro. Jiġifieri bis-saħħa tiegħek din id-darba f'din il-kampanja aħna ġbarna inkom tajtuna f'dajtuna investejtu fil-Partit Nazzjonalista is-somma totali ta' 525,000 euro. Grazzi, grazzi u m'għandix kliem biex nirringrazzjakom. Din kienet is-somma finali miġbura mill-Partit Nazzjonalista waqt il-Maratona tal-Ħadd. Maratona li konfermat l-appoġġ kbir li qed jagħti l-poplu Malti wawċi lill-Partit Nazzjonalista. Waqt din l-inizjattiva li bdiet fit-tlieta ta' wara l-ofsinhar u baqgħet għaddejja sa tard bil-lejl, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg tkellem fuq l-importanza tal-kuntatt man-nies mhux biss waqt kampanja elettorali imma tul leġislatura kollha. B'hekk biss tista' tmiss u tifhem mill-qrib il-weġġat tan-nies. Għaldaqstant il-Partit Nazzjonalista dejjem emmen li l-poplu għandu jkun fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet u dan jista' jsir billi tintaqa' man-nies u tisma' minn għandhom l-isfidi tagħhom li jaffaċċjaw ta' kuljum. Aħna naqbdu dik l-informazzjoni, immorru biha mbagħad l-uffiċċju nitkellmu mad-deputati tagħna fil-Parlament Ewropew, mal-kandidati, mal-esperti u naraw kif nistgħu nindirizzaw dik id-diffikultà. U għalhekk il-Partit Nazzjonalista dejjem kien proattiv li joħroġ bis-soluzzjonijiet, imma importanti li nisimgħu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li fil-waqt li ħadd ieħor iħares l-interessi tiegħu tal-qalba biss, b'kuntrast il-Partit Nazzjonalista jeżisti, jaħdem u jgħix għalik għan-nazzjon tagħna u għal Malta u għawdex. Meta aħna qegħdin fl-Ewropa naħdmu biex inkunu nistgħu nġibu liġijiet u anki fondi għal pajjiżna qed nagħmluha għalik. Meta aħna tajnik l-għażla li nidħlu membri sħaħ fl-Unjoni Ewropea, għamilniha għalik. Meta aħna ġibna l-indipendenza, għamilniha għalik. U għalik, int min int, intix laburist, intix nazzjonalist, għandekx partit jew le. Għalik, aħna ma niddiskriminawx bejn in-nies. Aħna ma niddiskriminawx bejn morda, bejn pazjenti. Aħna ma niddiskriminawx bejn żgħażagħ, bejn anzjani. Aħna ma niddiskriminawx bejn nisa, bejn irġiel. Aħna naħdmu għalik. Bernard Gregg sostna li l-Partit Nazzjonalista kommess li tejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti wawċi kollu u għaldaqstant tenna l-appell tiegħu sabiex fit-8 ta' Ġunju il-poplu jażel il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista għaliex huma lesti li jġibu l-bidla li verament hawn bżonn f'pajjiżna. Aħna b'umiltà l-aħjar u l-uniku partit li verament nistgħu nkunu effiċjenti u effettivi f'livell lokali u f'livell Ewropew. Għalhekk nitolbok ivvota nhar 8 ta' Ġunju lil kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista. Desiree Gregg, Net News.